L-irtirar tal-4 kandidati nazzjonalisti f'daqqa fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali tqabbel mal-ewwel jum tal-arriva ta' żmien ostingat. Din l-osservazzjoni għamilha fuq TVAM Dr. Mario Tomas Vassallo, lettur ta' xjenza politika fl-Università ta' Malta. Dr. Vassallo għal kif meta fl-ewwel ġurnata li bdiet taħdem l-arriva f'pajjiżna fi żmien gvern nazzjonalista, numru ta' xufiera mill-karozzi tal-linja ħarġu bis-sikk. Hekk ukoll irtiraw 4 kandidati nazzjonalisti f'daqqa. Però mbagħad ġrat ħaġa li fakritni meta l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern nieda l-arriva. U li hija? U li hija meta fl-ewwel ġurnata, meta l-kumpanija ġdida tal-linja ġiet varata, numru ta' xufiera mill-antiki ħarġulhom sick leave. Qed tirreferi għall-4 li mhum sejjer li jtiraw il-kandidatura tagħhom. L-4 illi propju fl-ewwel ġurnata tal-elezzjoni tal-kampanja iddikjaraw li mhum se jikkandidaw ruħhom. Dr. Vassallo innota kif meta Puli kien irreżenja minn Segretarju Ġenerali Nazzjonalista sentejlu huwa kien saħaq li fil-Partit Nazzjonalista kien hemm arja u ilma tossiku. Ta' Clyde Puli jridu niftakru illi dak kien iddefinixxa l-akwakultura l-akwarju ġal-Partit Nazzjonalista bħala barja tossika jew ilma tossiku meta kien irreżenja minn Segretarju Ġenerali, ġifieri ma naħsibx li s-saffa l-ilma minn dak iż-żmien sallu. L-akademiku irrefera wkoll għal kummenti ta' Kristi De Bono meta ħabbret l-irtirat il-kandidatura tagħha f'isem il-partit ta' Bernard Grech. De Bono qalet li ma temminx f'miżuri nofsajran. Intant f'analiżi li għamlet il-Malta Today permezz ta' filmat fuq il-medja soċjali, l-editur tal-Malta Today Online, Kert Sansone, innota il-kontrast fil-kampanja elettorali tal-Partit Laburista ma' dik tal-Partit Nazzjonalista. Jien donni ħassejt li kien hemm kontrast fil-waqt li l-Labour Party kienet jitkellem fuq affarijiet aktar tangibbli bread and butter li n-nies jistgħu jifmu mill-ewwel li titkellem fuq 10 setturi ekonomiċi, inkluż affarijiet bħal robotics, AI, metaverse. Jista' jkun ma tantx ikunu daqshekk eċċitanti.